Iż-żieda fit-turisti li jżuru pajjiżna qiegħda twassal biex l-operaturi jinvestu iżjed. Fl-aħħar sentejn kien hemm 28 applikazzjoni approvata mill-Awtorità Maltija għat-Turiżmu minn operaturi ta' lukandi preżenti u prospettivi. Leslie Vella, direttur tal-marketing tal-Awtorità, fisser kif din iż-żieda hija pożittiva ħafna. U aħbar tajba li qed inżidu permezz tagħha l-offerta turistika tagħna u l-kapaċità tagħna sabiex inkunu nistgħu nilqgħu aktar turisti fostna. U f'dan l-aħħar xhur rajna spinta kbira, rajna żieda qawwija, fil-fatt inti għamilt referenza għal 28 applikazzjoni ġdida li kollha ħajfissru iktar sodot biex bihom inkunu nistgħu nilqgħu aktar turisti fostna. Dawn jammontaw għal żieda ta' 2663 sodda. L-ikbar numru ta' applikazzjonijiet kienu f'San Ġiljan, ta' Sliema u l-Gżira b'1298 sodda. F'Buġibba u San Pawl il-Baħar kien hemm żieda ta' 564 sodda. Fil-Belt kien hemm żieda ta' 56 sodda. F'Għawdex iż-żieda kienet ta' 214 sodda u f'postijiet oħra kien hemm 504 sodot. Fost il-miżuri li waslu biex kien hemm dan l-investiment kien hemm dik li permezz tagħha il-lukandi tħallew jibnu iktar sulari. Nollu il-limitu tal-bini biex il-lukandi tagħna jkollhom iktar sodot. Hemm ukoll aspett finanzjarju fej il-lukandi, speċjalment dawk li kienu ta' daqs żgħir, kienu qed ibatu finanzjarjament għaliex il-volum ta' turisti li kienu qed iġibu ma kienx qed ikunu għoli biżżejjed sabiex ikopru l-costs tagħhom. Allura permezz ta' dan ħajkollhom dak li nsejħulhom economies of scale, ekonomija ta' skala, għaliex fl-istess kumpanija, fl-istess azienda ħatkun tista' tilqa' aktar turisti. Iżda ma dan hemm ukoll l-investiment f'postijiet tal-akkomodazzjoni ġodda. Dan ikompli jagħmel il-prodott wieħed iktar b'saħħtu. Investiment parti minnu jkun ta' espansjoni ta' impjant eżistenti, lukandi li qegħdin hemmhekk diġà li jkabbru, però għandna wkoll investiment f'lukandi ġodda li jġibu magħhom offerta ġdida, prodotti ġodda, prodotti iktar moderni li jkunu iktar adekwati wkoll għat-turiżmu tal-lum il-ġurnata.